Din il-ġobna jisimha ġiżwita u din Fratell. Ismiet oħrajn tal-ġobon jinkludu fost oħrajn Karmelitan, Franġiskan, Dominikan u Kapuċċin. Dawn l-ismiet ingħataw lil 10 ġobniet differenti magħmulin mill-ħalib tal-mos u tan-naċċ ta' Malta. Isem ta' ordnijiet monastiċi Maltin. Għaliex dawn it-tip ta' ġobnijiet oriġinaw fil-kunventi medjevali Franċiżi u Taljani mal-Ewropa, insomma. Dawna ma kienux jużaw preservattivi, ma kienu jippreservaw il-ġobon dak iż-żmien eżattament kif qed nagħmlu aħna, ma aħna ovvjament qed nagħmlu iktar b'mod xjentifiku, b'mod teknoloġiku. Ma' TVM News il-produttur tal-ġobon Mark Sherry spjega li fil-proċess tal-fermentazzjoni tal-ħalib japplikaw l-arfin tax-xjenza u dan il-ġobon lokali jsir mingħajr ma jiżdidulu sustanzi oħrajn. Għalli jintużaw mikrobi tajbin għas-saħħa biex jiffermentaw il-ġobon u jagħtuh it-toma partikolari tiegħu. Il-ħalib li minnu jsir dan il-ġobon u taraħħala miż-żejtun li jrabbu l-mos u n-naċ. Malli jirċievu l-ħalib, il-produtturi tal-ġobon jittestjaw il-ħalib għal xi traċċi ta' mediċina li jista' jkun fih. F'każ li jinstabu traċċi ma jkunx jista' jiġi fermentat f'ġobon. Wara il-ħalib jiġi pasturizzat biex inqerdu l-mikrobi li jistgħu jmardu lin-nies u jiżdiedu l-mikrobi tajbin biex jiffermentaw il-ħalib f'ġobon. Tfajna t-tames ukoll. It-tames huwa proteina li tinstab fil-stonku tal-annimal żgħir li taqqat il-ħalib f'ġobon appuntu. U dan it-tames issa qed nistennew li jaħdem ħalli jaqqat il-ħalib u jġibu baqta, jġibu curd. Dik il-baqt issa naqsmuha u nitfawha fil-forom tagħna. Wara l-forom ikun imiss issa l-mura dik nagħmlu għal-għada. Mbagħad ikun hemm l-istaġjonatura. Fil-każ tal-ġobon ġiżwita, tista' tkun tajba l-konsum wara xarejn ta' staġjonatura fi friġġa apposta b'temperaturi ta' bejn 13 u 15 grad Celsius. Is-Sur Sherry spjega li anke l-qoxra tal-ġobon tajba l-ikel għax magħmula mill-istess mikrobi tajbin li jippreservaw il-prodott finali. Bil-ġobon tagħhom Mark Sherry u l-Professur David Mifsud għadhom kemm rebħu premju ġieħ l-artiġjanat Malti fil-qasam tal-ikel u x-xorb fil-kategorija ta' prodotti artiġjanali.